Jien u l-oħrajn. X'ismek? Jisimni Mario. X'kun jomok? Kunjomi Petrovic. Fejn toqgħod? Noqgħod fil-Mostra. Minn fejn int? Jien mis-Serbja. Kemm għandek żmien? Għandi 15-il sena. Fejn tmur skola? Immur l-iskola tan-naxxar. X'inhu l-passatemp tiegħek? Il-passatemp tiegħi huwa l-qari. Kif insellmu lil xulxin? Hello, bonġu, jien Marta. Għandi pjaċir, jien Omar. Kif int? Tajjeb, grazzi. U int? Tajba, grazzi. Il-ġurnata tajba. Lilek ukoll. Ciao. Narak. Wara nofsinhar it-tajjeb Marija. Wara nofsinhar it-tajjeb lilek ukoll. Kif int, Joseph? Tajjeb, grazzi. U int? Mhux ħażin, grazzi. Saħħa. Saħħa. Nintroduċu ruħna. Il-lejl it-tajjeb. Jien jisimni Anna. Din il-ħabiba tiegħi Emma. Inti x'ismek? Jien jisimni Carlo. Minn fejn intom? Jien minn Spanja u Emma minn Franza. U int? Jien Taljan mill-Italja. Kemm għandkom żmien? Jien u Emma għandna 18-il sena. Int kemm għandek żmien? Jien għandi 19-il sena. Il-lejla tajba. Lilek ukoll. Saħħa. Saħħa.